Dan huwa budget biex tiġi mħarsa l-ħajja politika ta' Robert Abela. Kienet din id-dikjarazzjoni li jagħmel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta tnejn filgħaxija tal-ewwel kummenti lill-midja wara d-diskors tal-budget li wassal il-Ministru Clyde Caruana, fejn Bernard Grech spjega li l-Gvern qed jeqret il-pajjiż filwaqt li qed jitfa' l-peace tiegħu fuq il-poplu. Erdu il-kwalità tal-ħajja tan-nies, erdu l-ambjent, qabbew l-infrastruttura, lilek komplew ituk in-nuqqas tal-kwalità fis-servizz tas-saħħa għaliex tmuru ma tinqedix kif kont tinqeda qabel, mhux tort tal-ħaddiema u mhux tort tat-tobba u n-nurses, tajjeb, lilek qegħdin ituk il-baħar mimli dranaġġ minħabba il-pis kollu fuq infrastruttura, lilek qegħdin ukoll jaqtawlek jew jinqata l-elettriku għaliex mhux qed tlaħħaq is-sistema tad-distribuzzjoni u allura jfisser il-popolazzjoni żdiedet, però il-pensjonijiet se jkollhom in-nies ta' wara 1976 jħallsu sena kontribuzzjonijiet oħra. U għatenna illi l-Gvern jaf x'inhuma d-diffikultajiet tal-poplu Malti Mawċi fosthom is-settur tas-saħħa, l-overpopulation, l-infrastruttura, il-qtuħ tad-dawl u id-dranaġġ. Bernard Grech insista illi dan kien budget illi ma jindirizzax il-problemi illi qed iħoss il-poplu ta' kuljum. Anzi, huwa budget illi se jħalli lin-nies fit-traffiku, illi jħalli lill-poplu jmorru l-isptar u ma jieħdux servizz dinjitus, budget illi se jħalli l-ibħra kontaminati bid-dranaġġ. Budget illi mhux qed jinvesti fil-kwalità tal-ħajja tal-poplu. Kien fid-dawl ta' dan kollu illi l-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega illi gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed imexxi b'integrità, onesta u li jkabbar l-ekonomija ta' pajjiżna bi priorità għal kwalità ta' ħajja aħjar. L-għolu qabel kollu se nkunu gvern li n-nies ngħidulhom il-verità. Se nkunu gvern li se nkabbru l-ekonomija mingħajr ma nkomplu nabbu lin-nies. Anzi, se nkunu qegħdin iva nagħtu l-kwalità tal-ħajja, ma l-kwalità tal-ħajja ma tingħatax bil-paroli jew bil-klixes, tingħata bid-deċiżjonijiet, tingħata bid-direzzjoni u tingħata bir-rieda sħiħa u ħielsa ta' Gvern Nazzjonalista. Xejn Riolo għal Net News.